Kif ġie żvelat aktar kmieni din il-ġimgħa l-eks kunsilliera nazzjonalista Francine Farrugia kienet attendiet għal ftuħ tal-uffiċċju tal-Fondazzjoni Falcone fis-Siġġiewi immexxija minn Roberta Kulina u d-deputat nazzjonalista Carola Kulina. L-istess Farrugia bħalissa taffaċċja kriżi kbira hekk kif hija akkużata li wettqet frodi u misappropriazzjoni ta' fondi ta' madwar 2.3 miljun euro biex tgħix ħajja ta' lussu. Francine Farrugia kienet viċin ħafna wkoll is-Sindku tas-Siġġiewi Julian Borch li huma mill-istess fazzjoni fil-Partit Nazzjonalista. 5 snin ilu propju meta Bernard Grek kienet ikkampanja biex isir kap tal-Partit Nazzjonalista. Kemm Julian Borch, Carola Kulina kif ukoll Francine Farrugia ikkampanjaw bis-saħħa favur Grek u baqgħu wkoll jikkampanjaw favur l-istess kandidati fl-elezzjonijiet interni. Wara t-taħwida sħiħa li qalet Francine Farrugia u l-akkużi ta' Kulina li ssawaw fuq talba ta' martu, is-Sindku Nazzjonalista Julian Borch qed jipprova jitbiet minnhom. Dan anke jekk fil-passat kien jattendi għal attivitajiet tal-Fondazzjoni Falcone u saħansitra der fuq il-midja soċjali f'attività barra minn Malta, spalla ma' Roberta Kulina. Julian Borch der diversi drabi jikkampanjaw wkoll ma' Francine Farrugia għalhekk issa tisiba diffiċli biex inessi lis-Siġġiewin dwar il-ħbiberija u l-fazzjonijiet li hu bena l-kampanja tiegħu madwarhom.